Il-Kummissarju tal-Pulizija Michael Cassar jinsab b'sick leave fit-tul. Dan wara diversi testijiet li sarulu f'dawn l-aħħar jiem l-isptar Mater Dei. Dan ikkonfermah il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela fejn qal li sa issa ma kienx hemm talba formali biex Michael Cassar jirreżenja mill-pożizzjoni. F'dan l-istadju m'hemmx ittra ta' riżenja mill-Kummissarju Michael Cassar li hemm huwa li qiegħed fuq sick leave minħabba raġunijiet mediċi u naturalment irridu nistennew dal-perjodu ta' konvalescenza kif qed. Il-Ministru Abela spjega kif il-Kummissarju tal-Pulizija iddaħħal l-isptar ftit tal-jiem ilu. Ewwel nett il-pożizzjoni bħalissa din, il-Kummissarju kien qiegħed fuq tala mal-familja tiegħu, kif wasal lura Malta ħass li kellu jagħmel xi testijiet mediċi, fil-fatt għamel xi jumejn l-isptar u daw it-testijiet għadhom għaddejjin saru fl-isptar u naturalment ħass li anki fuq parir tat-tobba tiegħu kellu jagħmel xi żmien rikoverat id-dar, fil-fatt issa m'għadux l-isptar ma qiegħed id-dar. Il-Ministru ċaħat rapporti li raġuni li Cassar ma jixtieqx jibqa' l-Kummissarju hija l-ħatra ta' kap eżekuttiv li jista' jkun hemm fil-futur u żied li dan mhux mument li wieħed jispekola. Dan il-kuntest li hemm raġuni ta' saħħa, kieku hemm raġunijiet oħrajn mhux se niddejjaq li ngħidhom, hemm raġunijiet ta' saħħa u hemm l-ebda raġunijiet oħrajn, ġifieri ċertu spekulazzjonijiet jew inkella nqogħdu naqdu l-affarijiet ma' xulxin, ma naħsibx li jkun għaqli f'dan il-mument fejn il-persuna naħseb għandna nirrispettaw il-privatezza tiegħu. Imma fl-istess ħin iċ-ċirkustanzi jiddettaw li nkunu kawti anke fuq is-saħħa tiegħu. Il-Ministru Abela żied ukoll li qatt ma kien hemm l-ebda ntħil il-Kummissarju tal-Pulizija fix-xogħol tiegħu. Jiena ninnega kull tip ta' ntħil li jiġi allegat li jsir fuq il-Korp tal-Pulizija. Fejn jitlu l-investigazzjonijiet din għamilha ċara kemm il-darba jiena bħala Ministru responsabbli mill-Intern u mill-Korp tal-Pulizija la nagħti istruzzjonijiet u lanqas nindaħal fl-investigazzjonijiet li l-Pulizija joġoba tibda. Ġifieri dak huwa rwol tal-Korp tal-Pulizija li jekk huma jħossu li għandhom jinvestigaw, l-investigazzjonijiet għandhom jagħmluhom, għandhom imexxuhom kif jidhirulhom huma u m'għandux ikun il-politiku li jiddetta x'jiġi investigat jew x'ma jiġix investigat.